Mela, għadu kemm intemm il-Grand Prix tal-Azerbajġan madwar sija ilu u għal-daqstant merħba għal-post-race reaction ta' din t-tiġrija. Bis qabel ma nibdew għaliex għandi ftit xi ngħid ukoll ħalli nibda bil-intikom ir-riżultati u mbagħad nibdew nanalizzaw biċċa dak kollu illi għandi fuq l-istonku u għandi x'naqla llum, Voldiri, jiġifieri seguni ħalli anki wkoll min irid jgħid tiegħu fuq dak kollu li nkun qed ngħid ovvjament hemm is-sezzjoni tal-kummenti u mhux se niddejjaq niddiskuti ormai tidri biżżejjed. Mela, Red Bull jieħdu doppjetta hemmhekk Max Verstappen fuq Sergio Perez, il-distak bis-sewwaq ta' Red Bull kien dak ta' 20 sekonda u mbagħad George Russell illi spiċċa fit-tielet post podju ieħor għal George illi wkoll għandi xi ftit kummenti xi ngħid fuq dak ir-rigward u mbagħad wara Russell spiċċa Sir Lewis Hamilton, Pierre Gasly jispiċċa l-ħames għall-Alfa Tauri, Sebastian Vettel għall-Aston Martin is-sitta, Fernando Alonso s-seba, Ricciardo u Norris it-tnejn tal-McLaren u Esteban Ocon jala il-punti għat-tim ta' l-Alpine. L-aktar leb veloċi tat-tiġrija għamilha Sergio Perez li għamilha f'ħin ta' minuta 46.046. Rejna l-ewwel 10 u issa prattikament nkun deret ħafna ħanibda naqla dak kollu li għandi fuq l-istonku u ser nibda bl-ewwel tnejn. Il-għaliex dan il-messaġġ jmur għal Christian Horner li l-team principal tal-Red Bull. Jekk trid tiffavorixxi l-Max, iffavorixxi l-Max. Imma meta tara li bejn iż-żewġ sewwieqan 15-il punt qegħdin fis-seba' tellieqa mhux tgħidlu no fighting il-Perez għall-inqas kun raġel u jekk għandek tiffavorixxi lil-Max, sib idea naqra iżjed ħansejħulek undercover għax jiena lija llum għamiltu dak li l-Ferrari xebgħu jagħmlu fil-passat Voldiri, għamiltuha sfaċċata illi it-tim huwa għal Max. Perez nafu li kien qiegħed f'forma tajba, jiena nistqar li ma nafx eżatt kif irreaġixxa għall-Mexico, imma llum ir-Red Bull bħala strateġisti u bħala tim iddiżappuntawni għal mod kif ħendiljaw di. Ħalluhom ħajatu għadna s-seba' tellieqa ma nafux li intom qed tiffavorixxu l-Verstappen, imma almenu għamlu naqra b'mod diplomatiku mhux Sergio no fighting, orrajt forsi Verstappen kien iżjed veloċi, imma wejja come on. Nibqa' nsostni li fuq dal-affarijiet team managers illi fil-fema tiegħi dejjem ħarġu tarġiel li huma Toto Wolff li rajna kemm il-darba mal-Mercedes fi żmien Hamilton u Rosberg u Sir Frank Williams fi żminijiet tal-passat, fi żmien ta' Mansell u Piquet, żminijiet ta' Hill u Villeneuve. Naf illi sew Frank Williams u sew il-Wolf għamlu form ta' team orders ukoll Voldiri fi żmien Mansell u Patrese fi żmien Hamilton u Bottas, imma guys, għadna fi-8 tiġrija, għad fadal 13-14 tiġrija, ħalluhom ħajatu, speċjalment nafu illi Perez kien għaddej minn forma tajba. Naqra rġulija anki għal partitari. Imma, efimni mill-bqija Red Bull u rrid illi bħalissa hija l-aħjar karozza, jiġifieri, u ifhem naħseb illi s-superjorità minn kollox hija meritata. Biss naħseb li nnotajtu illi t-tnejn tal-Ferrari ma ġewx mal-ewwel 10. Ġiex power unit issues għal-Ferrari, Leclerc u Sainz illi t-tnejn irtiraw u
kieku jinsab porter tal-Ferrari bħalissa jili nxed dik il-panic button għaliex ġiex erba power units għax irridu nqisu wkoll irtiraw Zu u Magnussen bil-ħassu l-alfa powered mill-Ferrari għandhom inkwiet kbira li jaġa Maranello għaliex l-Leclerc xebaw itelfuħ punti, DNFs, il-kummedja ta' Monaco, illum kellna DNF oħra minħabba power units, volli dana għalla faċċata dis-sena il-Ferrari trid tiġġieled tal-kampjonat li s-sena l-oħra u s-sena ta' qabel beda jgħajjad bija Mattia Binotto jiena li hija naħseb il-ċertu paroli aħjar ma jintqalx għaliex b'din ir-rata ir-Red Bull se jaħarbu u kif se jaħarbu, anzi ħalli biex ukoll insaħħaħ l-argument nurikom il-klassifika tal-kostrutturi wkoll għaliex verament il-tim ta' Christian Horner issa għandu vantaġġ enormi hemmhekk 279 għal Red Bull kontra l-199 tal-Ferrari u l-Mercedes illi kwiti qegħdin hemmhekk 38 punt bejn il-champions renjanti u dawk li kellhom jirbu l-kampjonat din is-sena. Jiġifieri ejja ngħidu hekk. Il-Ferrari għandhom l-inkwiet u inkwiet kbir illi issa l-pressjoni ħadd kompli tiżdied sew fuq Leclerc u sew fuq il-Ferrari. Sainz illum kellu problemi idrawliċi, jiġifieri again, problemi ta' affidabilità, mhuwiex żmien tajjeb li tkun supporter tal-Ferrari bejn problemi ta' affidabilità u kummedji ta' strateġija. Kummedji ta' strateġija illi fil-fema tiegħi kellna anki aħna tal-McLaren illum. Ħatajdu li tunnel tħaltu 2 fil-punti. Mhux biżżejjed. Onestament jiena llum kont qiegħed nara t-tellieqa mal-ħbib tiegħi ta' Velocity Sports Racing illum kellna il-premjazzjoni nixtieq ukoll insellmilhom. U kif rajt illi Norris mar fuq il-medji u Ricciardo fuq l-ibsin qalbi għamlettik. Għaxet xi ħaġa rridu jippruvaw strateġija alternattiva. Baqgħaddej id-game meta Ricciardo beda jħoss li Norris kien qed waqfu fil-fema tiegħi naħseb setaw partu l-postijiet biex forsi Ricciardo li kien naħseb fuq strateġija aħjar jipprova għalmenu jersaq qrib l-Alpin fit-tieni parti tal-tellieqa mbagħad ġalu lil Norris jibqa' lura, Lando qisu kien qed jersaq viċin li jisfida l-ordni u għemluni l-aħħar 3 laps kont ippanikjat ħafna, anzi għax fil-fatt kif beda jagħmel Lando qisu rrid jipprova jaqla lil Danieli u nafu x'ġara fl-Azerbajġan b'Ricciardo 4 snin ilu, imma meta mbagħad tħares lejn il-klassifika tajt li anki jekk kont qed insuq fit-trakka li ma kienx favorevoli, id-danni ġew limitati il għaliex ukoll hawnhekk nerġa' noħroġ il-grafika l-Alpin tellaw 7 punti, is-6 ta' Alonso u l-punt Ocon u il-McLaren tellajna 6, 4 ta' Ricciardo, 2 ta' Norris. Volliri minn daqshekk ukoll anke kif qegħdin naraw issa klassifika tal-kostrutturi id-dannu ġie limitat min-naħa
tat-tim. Fil-fatt Ricciardo stess beda jammetti li bata bil-grip u anki fil-kumment il-qalwar t-tiġri prattikament beżaqa illi il-karozza mhux qed tadatta l-karatteristiċi tiegħu, it-tim qed jagħmel minn kollox biex jgħinu. L-istess ħaġa volli però il-kummenti tad-deputat mexxej Andrea Sajdi li jidher illi huma illi dan huwa l-aħjar li stajna nġibu u għalmenu ġibna l-punti. Volli jekk irriduna il-messaġġ tiegħi lill-parti tal-McLaren huwa li minkejja kollox ejja naraw naqra t-tazza mimlija u ngħidu illi ipplejsjajna biż-żewġ karozzi. Xi ħaġa illi kif ukoll qal il-kbir Damon Hill just what the doctor ordered fil-kuntest ta' Ricciardo, imma jiena ukoll ngħid just what the doctor ordered fejn jidħlu il-wirjiet tal-McLaren illi kellna bżonn nindaħlu l-punti u hemm bżonn ndaħlu l-punti b'mod konsistenti il għaliex. Skużawni minkejja kollox nistqar illi li nara lill-Aston Martin qabli, li nara lill-Alfa Tauri qabli din hija xi ħaġa illi mhux bitni xejn, biss jidher illi fi trakk bħal dawn il-McLaren sembatu. Voldiri mill-mitluf ħadna li nistgħu. Sewwi oħra li xtaqt nitkellem fuq hija huma tnejn tal-Mercedes. L-ewwel George Russell. Podju ieħor, konsistenza galor u wirjiet li juru għalfejn Russell huwa is-sewwieq kbir li nafu li hu. Al kontlarju ta' ċertu sewwieqa li issa m'għandhomx isuqu fl-F1 ħafna jgħid ħafna talent u mbagħad fil-fatt inkont ngħidilhom Hülkenberg overrated. Imma fil-każ ta' Russell qed nara konsistenza li qed nieħu pjaċir biha il għaliex turik li huwa sewwieq ta' talent u fil-fatt u issa wkoll niġu biex naraw il-klassifika tas-sewwieqa l-affari qiegħda toħroġ biċ-ċar il għaliex George issa jinsab ir-raba' qabeż lil Sainz bit-83 u 17 il-punt mhuma xejn għax jekk Leclerc kollu DNF oħra u George jerġa' jġib podju ieħor ikun miegħu hemm kif qegħdin taraw sa fl-attant Verstappen 150, Perez 129. Kumment ikompli saħħaħ il-kritika qawwija illi għamilt lil Horner illum speċisma ħallihom isuqu. Jew jekk trid tiffavorixxi l-Max uża metodu naqra aħjar. Kif qegħdin fuq il-klassifika tas-sewwieqa Leclerc 116, Russell 99, Sainz 83, Sainz li qiegħed jiddiżappunta bil-kbir, Sir Lewis Hamilton 62, Norris 50, Bottas 40 u Ricciardo 13 post bi 15 punt. Sir Lewis Hamilton illi llum għamel wirja qalbenija, wirja ħamel li seta' minkejja il-limitazzjoni, il-problemi kbar ta' porpoising illi kellu s-surwiċ illum fil-fatt addirittura beda jibbati biex joħroġ mill-karozza. L-istess ħaġa wkoll rajna rajna il-menti mingħand l-istess Ricciardo fuq il-porpoising, beda jażbu ballun tal-basketball, Russell qed jilminta wkoll, jiġifieri ngħidu kollox ħbib tiegħi naħseb illi l-wiċċ illum fil-fatt ħafna ta' driver of the day u fil-fatt qed noħda into consideration fejn jidħlu l-Antopagelle wkoll li ħanoħroġ għada fit-tlieta. Biss tajb ngħidu wkoll illi s-surwiċ llum kellu tiġrija tajba rajni jaqbis ukoll 4 karozzi. Jiġifieri kollox ma kollox raba post meritat għalkemm il-fatt illi George qed itih intrab ħadd iva ħadd le dika naħseb illi ma naħseb żgur il-ħadd ma kien qed jistenna fid-dawl tal-fatt illi s-surwiċ ormai huwa sewwieq stabbilit jista' jkun li qiegħed fid-deklin ma
Ejja ngħidu lillum il-partitarji tiegħu għandhom għalfejn ikunu kuntenti bħalma għandhom għalfejn ikunu kuntenti is-supporters tal-Alfa Tauri jekk hawn għal wirja tajba li llum kellu Pierre Gasly, wirja konsistenti u anki is-supporters ta' Vettel u tal-Aston Martin ftit nifsa lihom l-Aston Martin illi attwalment jinsabu għadhom fid-9 post għandhom l-istess punti tal-ħass imma Magnussen għandu finish aqwa minnhom l-erba' allura lek il-ħass qegħdin fit-8 pożizzjoni. Mela, jiena naħseb illi dak li kollu li kelli xi ngħid fuq din it-tellieqa għattu issa l-appuntament tiegħi magħkom huwa għal nhar il-ħamis li ġej għall-aħħar programm tal-iskeda ta' dan l-istaġun għal-mistensiela l-intervista se nkomplu nitkellmu fuq il-Formula 1. Nista' ngħidilkom ukoll minn issa illi ser ikollna lill-ġurnalista akkreditat mal-FIA Pierre Vella illi mistenni jingħaqad magħna għal dan il-programm ser ikollna wkoll membru mit-tim tal-Kamra Sportiva Wayne Mikallef u ser ikollna il-Jason Cini partitarju tar-Red Bull illi magħhom se nitkellmu mhux biss fuq dak li rajna f'din it-tellija imma fuq diversi temi kurrenti illi hemm fuq dan il-kampjonat tal-Formula 1 illi kien qed jurina mod issa qed jurina ieħor huma xorta waħda diversi punti illi għandna x'niddiskutu. Jekk qegħdin tingħaqdu magħna issa tinkwitaw xejn daqs nofsija 3/4 oħra idħlu fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn hemmhekk ukoll ikollna din il-post race reaction bħalma se jkollna hemmhekk diversi kontenuti ieħor li noħorġu il-programmi kollha tal-intervista, il-video logs ta' reazzjoni li kollha wara kull tellieqa u ħafna materjal ieħor ta' din ix-xorta. Jiena mill-bqija lista se naqaf hawnhekk qed naraw kull kumment illi Iva l-fejle ma nwiġbuħx ta' Martin Attard jidher li ħajkollna staġun monotonu din is-sena. Jiena tweġiba tiegħi naħseb hija Martin jiddependi l-Ferrari se jagħmlu għaliex iridu jirrispondu għax inkella verament Verstappen se jaħrab għax illum ħarġet biċ-ċar ir-Red Bull lil min ser jiffavorixxu. Jiena issa ser naqaf hawnhekk niltaqgħu il-ħamis li ġej għal programm l-intervista li se jirrelata wkoll il-kampjonat tal-Formula 1 u l-andament tiegħu s'issa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb lil kulħadd.